Marriċ nisma ċertu kliem qed nipprova nirnexxi, qed nipprova nkun aħjar nissiela ta' suċċessi. Iftaħ naqa' moħħok ħalli tara s-sitwazzjoni fejn qed jieħu l-minu jħares jirrifletti. Qiegħed naħseb illi nkun aħjar, però qed f'punt fejn qed nagħlaq ħalq in-nies jippruvaw jiddubitaw li napplika waqt li nirrimaw qatta b'tiftilhom jibilgħu. Għaxin namlu kbir ħalli żgur nimpressjonak għandi stil u skużani qasdi kalkulat kienet flowa ħal-messaġġ. Mux biex nieħu gost weġġak Tanniqa falzat bis-sima daħlulek sikkina dawwar dar isħabek lilek għażlu għal-kelma ħażina. Bufti bis fadal u dik ħatta tal-lima u semmu x'ismi fejn tidħol l-arti tar-rima. Ħaxin il-battalja u l-ħadd mhu se nisfida. Jif battalja kuljum kontra l-ansjetà b'uftizmu r-realtà jaf ħajti qastrida. Jekk ta' kuljum qasji ma jkolli aptita. Teqirdu l-rap tal-internet qed jeqret ir-rap. Kif artista għadu ġej bħali faċli jikseb rispett. Rapper tal-internet u xorta ħanka suċċess. Tlet kwarti minnhom jikkuntentaw bl-ġib il-fama. Watch fucking drama, ismi tista' tinsieħ. Moħħi qed jiblih li kien hemm rispett issa sar il-miet. Jiena batti triq ħadd mhux ser iżommni. Marriċ nisma ċertu kliem qed nipprova nirnexxi, qed nipprova nkun aħjar nissiela ta' suċċessi. Iftaħ naqa' moħħok ħalli tara s-sitwazzjoni fejn qed jieħu l-minu jħares jirrifletti. Qiegħed naħseb illi nkun aħjar, però qed f'punt fejn qed nagħlaq ħalq in-nies jippruvaw jiddubitaw li napplika waqt li nirrimaw qatta b'tiftilhom jibilgħu. Għax li namlu kbir ħalli żgur nimpressjonak għandi stil u skużani qasdi kalkulat kienet flowa ħal-messaġġ. Mux biex nieħu gost weġġak Sa dan it-tant kien hemm wieħed għalli li jixtieq isir kantant ma kull darba li jipprova n-nies jgħiruh kummedjant. Kulħadd jaqtalu qalbu mentri jitjib jekk jippratika nemmen li jkun tajjeb għax għandu ċertu tattika. Imma n-nies li ċans lilu ma jagħtux forsi għax huma qegħdin ġo posthom lilu jirnexxi ma jridux imma nemminx li huwa sewa xi xemx titla' l kulħadd u kulħadd kapaċi f'xi ħaġa kulħadd jaf li huwa fatt. Nixtieq inkun naf x'inhuwa l-gost. Suppost li nur dak li jkunu minn flok jiġri l-oppost il-bniedem għandu xi raġuna sar imbarazzu mhux jinduna għax jekk jara bniedem għandu bżonn jinbuttaħ flok taħlajnuna. Għara jenna mill-nista biex bniedem nejnu fil-pront għax illum jiet hawnhekk u xi darba jien minn flok u kont. Iva kont dak iż-żmien fejn provaw ituni l-gambettu jien minn flok ta' kasum komplejt naqqat il-lubretti.